Smajtu that term u whataboutism. So, tipo, bl-Amerikan tipo, yes I am, but what about you? Right? So, jiena, u din hija xi ħaġa li aħna konna nipprattikaw. Għax ma tarawx tagħmlu intom. Eżatt. Jiġri jiena it-tifel u t-tifla jagħmlu għal-ħin kollu, spex you're stupid. Yeah, I'm stupid, but what about you? You're ugly. Ma it-tfal tiegħi ma jinstamawx hekk jasra ma ħafna iktar eloquenti minn hekk. Imma u simpatiċi minn hekk. Imma meta tara per eżempju dibattitu fuq l-istazzjon nazzjonali, ħafna minnu huwa dal-what about li konna nipprattikaw. Il-graw tal-iskola. Eżatt, fil-bitħa tal-iskola. Il-bitħa tal-iskola. Li hija sfortuna li flok ngħidu again naqra marbuta mal-idea tar-responsabbilta li inti ma tasalx tajt taf xiex men hija dak il-fucking Mater Day kien fuck up. Ma kellniex namlu għadik tal-Mater Day. It was shit, and it was shit because of this, and that. U niskużaw ruħna mal-poplu u din xi ħaġa li kategorikament ma nixtiequ qatt nerġgħu nagħmlu, and we're gonna move on from here. Maħniex kapaċi nagħmlu amen. Maħniex ta' parsi ma qaluwix u nkomplu speċta niksu l-xulxin bit-tajn. U din nuqqas ta' sinċertà, jiena mill-ottika tiegħi, ġifieri mill-konverżazzjonijiet li jkolli jiena fl-inbox mal-nies li huma volumużi u l-konverżazzjonijiet li jkolli fit-triq man-nies li huma again volumużi fil-gym għand il-grocers u ta' kull fucking demografika, ġifieri anzi jiena l-għaxqa tiegħi jiena not taslima u ġili ninżel tinje point. Bitfall għax hemmhekk għandhom bitħa kbira insomma whatever. U tiġi xi mara hekk middle age, forsi pushing the upper limits of middle age, Christian conservative u fi żmien kaxxaturi, issa taf kif nitkellem fuq kaxxaturi u speċa ċajtlina u tiġi fuq hekk inkis isa bejb mistħija u bejb naqam qarbizza. Isma' narak tajjin. Sewwa tgħidilhom. Grazzi. U taħrab li hemmhekk. Il-fatt li mbagħad nibda nimmaġna din il-mara bil-kardigan bid-domna tara kaxxaturi hekk tisma' nitkellem fuq kemm nagħmel seks mal-mara u titħaqek fimni. Li qed ngħidu li n-nies qed li in-nuqqas ta' sinċerità li hemm fil-landscape politiku naħseb in-nies iktar ma jmur iktar tintepu u dak huwa it's a good side effect ta' dal-aċċess eżaġerat li għanna l-informazzjoni. So the downside hija misinformation. It's a double-edged sword. It's a double-edged sword. Da kollox hekk. Kollox hekk. Però stannoj nies li għalmenu jiena nemmen li jiena bniedem ta' reda tajba u bniedem b'ċertu fakultajiet u ċertu talenti li nieħdu opportunità mill-lodda biex in-narrativa speċa però inqarbuha iktar kemm jista' jkun. Ovvjament, aħna m'għandniex il-poter. Il-biċċa xogħol li ma il-politiċi għandhom ħabta jħawdu l-affarijiet. Però l-affarijiet huma sempliċi ħafna. Sempliċi għaliex il-politiċi xogħolhom l-ewwel qabel kollox għandhom ir-responsabbiltà għax huma la għażluha min-nies għandhom iktar suppost għandu jkunu iktar intelligenti min-nies. Jafu li qed jagħmlu l-ħsara. Daw illum il-mentalità saret kemm se nakkwista voti. Insejna l-pajjiż u dik hija fatt. Insejna l-pajjiż kompletament. Illum ħanara kemm se nġib voti f'di. Jon kella ġara xi ħaġa ħanamel pereżempju biraħtlula rajt ġismu ta' Rozjen Kutajjar qed titkellem fuq il-xejdu prostituzzjoni tal-kannabis li tiġi legalizzata. Meta ħarġitu da? Wara li faqqa l-iskandlu tagħha. Mela taf, u dik il-problema li anke l-ġid